Min hu dak li ħares lejn il-kurċifiss u ma jikkwitax f'mistrieħ perfett. Dnubietek ibeżżawk? Stħajjel li l-Kristu kurċifiss jgħidlek ħares l-hawn u kwieta għax jiena ħallasta lik. Xi ħadd ittrattak ħażin? Stħajjel li l-Kristu kurċifiss jgħidlek ħares l-hawn u kwieta għax jiena għamilt il-ġid u ħalsuni b'deni. Inti mweġġa jew imnikket? Stħajjel li l-Kristu kurċifiss jgħidlek ħares l-hawn u kwieta għax jiena innoċenti f'baħar ta' wġieħ u ta' niket. Inti tinsab nieqes minn xi ħaġa? Stħajjel li l-Kristu kurċifiss jgħidlek ħares l-hawn u kwieta għax jiena msallab nieqes minn kollox. Inti imżeblaħ? Stħajjel li l-Kristu kurċifiss jgħidlek ħares l-hawn u kwieta għax jiena Alla oġġett ta' żeblieħ, żuffjett u ta' daħq. F'kelma waħda, f'kull stat tiegħek dejjem għandek komfort x'tiġbed minn Kristu kurċifiss li jgħid lil kull min iħares lejh li kollox jispiċċa f'din il-ħajja, kemm dak li joġobna kif ukoll dak li hu ta' dbatija għalina.